Min Buġibba sal-kosta ta' Tramuntana ta' Malta, esperti ambjentali spjegaw il-ħajja marittima u l-importanza taż-żona li tinkludi ċ-Ċirkewwa. Tul il-vjaġġ bil-baħar ġie ppreżentat il-Management Plan għaċ-Ċirkewwa Marine Park li stabilixxi kif se tkun amministrata żona u l-miżuri għal ħarsien tagħha. Jurgen Gatt mill-Awtorità l-Ambjent u Riżorsi spjega li ż-żona tibda miċ-Ċirkewwa u testendi l-barra u tagħlaq lejn in-naħa tat-Torri l-Aħmar. Hija importanti minħabba l-ambjenti naturali li nsibu bħal Posidonja li tinsab fil-qiegħ il-baħar għaliex hija niċċa fejn annimali oħra tal-baħar jistgħu jgħixu għalhekk nipproteġu. U f'dan il-management plan qegħdin naraw li jkun hemm l-edukazzjoni l-ewwel ħaġa biex in-nies ikunu jafu għala dan iż-żona hija importanti u wkoll biex ikun hemm iktar infurzar fejn jitlu bħal Code of Conduct, regolamenti kemm dawk relatati ma' vetturi li jużaw l-ibra Maltin u anke wkoll bħal sajt li jsir f'din iż-żona. Il-pjan ifisser li ż-żona mhux biss se tkun protetta bil-liġi imma tkun amministrata b'miżuri konkreti imsejsa fuq ix-xjenza u monitoraġġ. Fost l-inizjattivi proposti, aktar edukazzjoni ambjentali, tabelli ta' informazzjoni, programmi għall-iskejjel u l-użu ta' għodod diġitali, fosthom filmati minn taħt il-baħar u esperjenzi ta' realtà virtwali. Dan bilan li aktar nies jiskopru dan il-wirt naturali mingħajr ma jagħmlu ħsara lill-ambjent, kif spjegatilna l-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli. Din l-erja ta' ċirkewwa hija ideali biex ikonna dan il-park marittimu. L-ewwel ħaġa li għamilna kien fil-bidu ta' din is-sena meta hemmhekk iddikjarajna din iż-żona bħala ċirkewwa Marine Park. Imma ovvjament inutli tiddikjara żona u tħallija hemmhekk. Ridna li jkollna pjan ta' kif iż-żona ser tiġi immaniġjata. U hawnhekk fejn irnexxielna nġibu entitajiet differenti flimkien. Il-pjan tfassal b'kollaborazzjoni bejn diversi entitajiet fosthom l-ERA, Transport Malta u l-NGO Nature Trust. L-Awtorità Maltija tat-Turiżmu kienet involuta wkoll minħabba li ċ-Ċirkewwa hija kalamita għat-turisti li jażluha għall-Lazz. Aħna jiġu il-fuq minn 100,000 turist apposta biex igawdu id-diving, biex igawdu il-qiegħ tal-baħar li forsi għal ħafna minna ma tantx nagħtu kasu ma dan huwa patrimonju li huwa tagħna nazzjonali li rridu nindukrawh u ngħadduh lill-uliedna intatt. Il-pjan għandu lan li jżomm bilanċ bejn il-konservazzjoni u l-użu responsabbli taż-żona. Għaddasa, sajjeda, dajes, riċerkaturi u turisti jistgħu igawdu s-sit, imma b'linji gwida infassla biex jitnaqqas l-impatt fuq il-habitats l-aktar sensittivi.